Huwa ssuġġerit li sa 6 xhur it-trabi jkunu mitmuha esklusivament permezz tal-ħalib tal-Omm, filwaqt li t-treddieħ huwa ssuġġerit li jakkumpanja modi oħra ta' nutrizzjoni sa 2 snin jew aktar. Dan suġġeriment tal-Għaqda Dinjija tas-Sahha, suġġeriment li semma wkoll fl-aħħar minn sensiela tal-laqgħat ta' konsultazzjoni dwar il-Politika Nazzjonali fuq il-ħalib tal-Omm. Bla dubju il-ħalib tal-Omm huwa l-aqwa nutrizzjoni għat-tarbija u fejn dan mhux possibbli hemm prodotti li jieħdu postu. Fid-dawl ta' dan is-Segretarju Parlamentari Chris Fern qal li dawn il-prodotti għandhom ikunu regolati u m'għandhomx ikunu reklamati jew issuġġeriti sakemm mhux f'każi fejn il-bżonn jitlob hekk. Kienu bosta l-interventi f'din il-konsultazzjoni dwar ir-relazzjoni tat-tarbija u l-omm, l-irwol tal-missier, il-bżonn inizjattivi u faċilitajiet fuq postijiet tax-xogħol u komplessi tax-xiri, servizzi tal-Parentcraft u l-Breastfeeding Clinic u l-bżonn ta' strateġija holistika dwar it-treddieħ. Charmaine Gawci mid-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa spjegatilna l-ħtieġa ta' din il-politika. Qegħdin inħarsu li jkollna iktar promozzjoni ta' treddieħ, jkollna iktar protezzjoni lil ommijiet biex nipproteġuhom minn affarijiet oħra li qegħdin itelfu u wkoll dak is-support kollu. Għaldaqstant hemm bżonn ta' bidla fil-kultura, b'edukazzjoni ikbar dwar il-ġid li jġib miegħu it-treddieħ ta' trabi fosthom inqas ċans ta' obeżità għat-trabi u inqas ċans ta' depressjoni għall-ommijiet. Il-Kunsill Lokali ta' Raħal Ġdid huwa minn tal-ewwel li beda l-ħidma b'inizjattiva favur ambjent pożittiv għat-treddieħ bl-idea ta' Breastfeeding Walk-in Clinic. Ħanamlu ilha faċli iktar li ħajkollha post diċent, ħajkollha post attrezzat dak kollu li għandha bżonn u bekk naħseb jiena indaħlu awareness iktar. Issa li l-konsultazzjoni waslet fit-tmiema se jkun aġġornat id-dokument ta' konsultazzjoni biex minnu titfassal politika nazzjonali.